Ebda deputat tal-Partit Nazzjonalista ma kien kapaċi jgħidilna jekk qattx reklami ta' Sky Gourmet fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista. Sky Gourmet hija kumpanija sussidjarja ta' DB Group li fuqha kienu qed joħorġu l-invoices bħala parti mill-iskema PAGI PN. Konferma ta' kemm l-eluf li kienu qed jidħlu għand il-Partit Nazzjonalista ma kienu xejn għajr donazzjonijiet. La darba l-kap tal-oppożizzjoni qed jgħid li mexa skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, wieħed jippretendi li deru reklami u għaldaqstant staqsejna lil dawk li l-iktar jitkellmu u jidhru fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista jekk qattx rawhom. Kien kollu għal xejn dwar is-suġġett mhuma komdi xejn. Reklami ta' Sky Gourmet ġieli rajt inti? U inti taħseb illi n-nies qed jitkellmu fuq il-Gourmet? Inti ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Tal-PN ma l-aħħar rajt. Ġieli rajt inti reklami ta' Sky Gourmet? Ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Inti ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Jħsibtek ġej, grazzi ħafna. Thank you, grazzi lija. Jħsibtek ġej tissaqsini fuq l-iskandli li semmejt il-bieraħ. Ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Għandkom bżonn tikkonċentraw fuq id-drittijiet tal-ħaddiema. Dak nixtieq. Inti ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Jekk qed tissaqsini dwar dak li mill-awtorità tax-xandir ħaddiema tal-awtorità. Thank you. Naħseb tkun għaddej aħjar tkun titkellmu f'dak li. Ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Inti ġieli rajt reklami ta' Sky Gourmet? Lejna li kont qed nara, forsi tistgħu tistaqsu ftit fuq ir-reklami lil tal-awtorità tax-xandir. Id-deputati nazzjonalisti qed jispiċċaw sikta quddiem dan l-iskandlu li jeżżes il-Partit Nazzjonalista għax ftit li xejn jafu dwaru. Dan għax kien Simon Busutti lil nnifsu li ħoloq l-iskema. Fis-sajf tal-2013 kien eżiġa man-negozjant Silvio De Bono biex iħallaslu is-salarju tas-Segretarju Ġenerali u sajf ta' wara dak tal-Kap Eżekuttiv. Kollox kien qed jinżamm sigriet sakemm Simon Busutti qal li ma jridx il-flus maħmuġin tad-DB. Fema li bidilha 7 ijiem wara biex illum żamm kollox. Il-ġurnal kulħadd kien żvela li fl-aħħar ftit snin lotjiet laħqu in-9 miljun euro.